Hemm xi numru speċifiku ta' ġranet illi rid nagħmel l-exercise fil-ġimgħa? Iktar ma tagħmlu, iktar aħjar. Anke l-famuż intermittent fasting li huwa stil ta' ikel, aktar ma tagħmlu ta' spiss, jekk inti jaqbel miegħek tajjeb u jekk inti tista' tagħmlu, tant l-aħjar. Għax kemm l-eżerċizzju u kemm dan il-fasting m'għandux dak li jgħidulu withdrawal symptoms, jiġifieri mhux għax taqbel ġurnata ħajkollok xi tferfir jew inkella inti ħadd tirtod pereżempju, m'hemmx minn daw il-withdrawal symptoms u side effects. Imma il-World Health Organization tirrakkomanda li nagħmlu minn tal-inqas siegħa u nofs ta' eżerċizzju li huwa pjuttost intensiv. Tgħidli mixja intensiva? Ngħidlek ma tantx. Issa jekk inti titla' xi muntanja, dak huwa stil ieħor. Però aħna f'pajjiżna u Malta għandna muntanji jiena ma nafx bihom għall-inqas. U waqt li l-mixi huwa tajjeb ħafna għall-moħħ, mhux biżżejjed normalment bħala soluzzjoni għat-tul ta' żmien biex inneħħu x-xaħam li għandna. Issa, fuq parità tarif jista' jkun li inti għall-bidu iva tibda minn sempliċiment mixja għax forsi għandek xi uġieħ lemmulaw jew anke għandek xi komplikazzjonijiet. Però normalment ikun importanti illi jekk inti m'intix obeżi ħafna tagħmel eżerċizzji illi jużaw ġismek kollu. Tħaddem il-muskoli kollha ta' ġismek, mela pereżempju jdejna, saqajna, żaqna, darna, sidirna, tajjeb spallejna, oqna, kullum kien importanti li nħadmu biex anke nevitaw dak li jgħidulu muscle imbalance, li nħaddem wisq ċertu partijiet u ma nħaddimx biżżejjed partijiet oħrajn. Issa, dik is-siegħa u nofs, skont rekomandazzjonijiet tal-World Health Organization, nistgħu anke naqsmuha pereżempju fuq minn tal-inqas 3 darbit fil-ġimgħa nofsija kull darba. Il-partija jkun wieħed, jekk tista' aktar minn tlieta, ħafna aħjar. L-ewwel nett l-eżerċizzju qisu dik id-doża illi ħajjinek tħossok ħafna iktar pożittiva, ħafna iktar enerġetika, ħajtik dik il-flessibilità illi anke taqfel il-lat, tiġbor l-affarijiet, titla' t-taraġġ, tinżel it-taraġġ, torqod aħjar tqum aħjar għal daqstant. Jekk inti ġismek jiflaħ jagħmel eżerċizzju dakinhar. U anke fuq parir personali tista' tipprova din is-sistema intermittent fasting tara toċċalik skont it-tabib jew nutritionist tiegħek. Jiena nissuġġerihomlok illi